Numru ta' ħaddiema tal-kumpanija Zenith jinsabu inkwetati għal fatt li l-aġir ta' allegat korruzzjoni, frodi u ħasil ta' flus minn Keith Schembri, Adrian Hillman, Brian Tonna, Carl Cini, Lorraine Falzon u Matthew Paċ jista' jfisser li jitilfu l-impjieg tagħhom. Sorsi li tkellmu mal-Gazzetta In-Nazzjon indikaw li anke ħafna Maltin li investew ma' Zenith jinsabu inkwetati li l-investimenti tagħhom jistgħu jispiċċaw fix-xejn. Daqqa oħra kbira li qalet Zenith seħħet wara l-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji imponiet restrizzjonijiet varji fuq l-operat tal-kumpanija li fil-passat kienet MFSP u dan ftit sigħat biss wara li żewġ diretturi tal-kumpanija Matthew Paċ u Lorraine Falzon ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara akkużi ta' ħasil ta' flus. L-istess sorsi indikaw ukoll li bħalissa għaddejn diskussjonijiet biex numru ta' ħaddiema ta' Zenith Group jitwaqfu mill-impjieg. Fil-qorti Matthew Paċ tqies bħala professional money launderer dan fil-waqt li ħadem ma' Brian Tonna ta' Nexia BT biex inħolqu ċertu dokumenti. Numru ta' dokumenti saħansitra ġew immanifatturati xarejn wara li tkun saret it-transazzjoni. Paċ u Falzon qalu li ma kienu jaraw xejn ħażin fl-ittri li kienu jibgħatu lesti lil Brian Tonna għaliex hu kien jifferma kollox bħala awditur fil-waqt li anke jniżżel l-isem ta' Nexia BT. Il-maġistrat fl-inkjesta kienet ikkonkludiet li Matthew Paċ u Lorraine Falzon kellhom biżżejjed reati biex joħorġu akkużi kontrihom fuq falsifikazzjoni u ħasil ta' flus fost l-oħrajn. Il-każ tad-direttur ta' Zenith se jkompli fil-jiem li ġejjin fil-waqt li bħalissa qegħdin fuq libertà proviżorja.